Partijiet mill-ftehim dwar l-immigrazzjoni bejn it-Turkija u l-Unjoni Ewropea ġew sospiżi kif numru ta' pulizija u uffiċjali torok tneħħew minn posthom fil-Gżejjer Griegi. Isostni Dan Vincent Cochetel, id-direttur tal-Aġenzija tar-Refuġjati tan-Nazzjonijiet Magħquda fl-Ewropa, li nnota kif wara l-kolb ta' stat li falla fit-Turkija, pulizija torok stazzjonat il-Greċja għal missjoni ta' kontroll tal-migrazzjoni issejħu lura pajjiżhom. Il-ftehim bejn it-Turkija u l-Unjoni Ewropea intlaħaq f'Marzu biex ikkontrolla l-migrazzjoni lejn l-Ewropa permezz tad-deportazzjoni lura lejn it-Turkija ta' dawn l-immigranti. Ftehim li bih it-Turkija kienet imwiegħda 6 biljun euro fost benefiċċji oħra. Politikanti Ewropej diġà kienu wrew tħassib li n-negozjati setgħu ifallu minħabba l-liberalizzazzjoni tal-viżas, għalkemm issa it-tluq uffiċjali torok mill-Greċja effettivament issospenda aspetti mill-ftehim. Cochetel isostni li biex iseħħu deportazzjonijiet lejn it-Turkija flimkien mal-uffiċjali ta' Frontex u l-Pulizija Griega tinħtieġ il-preżenza tal-Pulizija Torka li kuntatti magħhom qed iwasslu biss f'dati dejjem jinbidlu għal bidu mill-ġdid tal-kooperazzjoni. Intant l-Uffiċċju tal-Kummissarju Għoli tan-Nazzjonijiet Magħquda għar-Refuġjati żied jgħid li tilef aċċess għal żewġ ċentri ta' detenzjoni fit-Turkija, xi ħaġa li titfa' iktar dubji fuq il-futur tal-ftehim. Bħalissa ma' 57,000 refuġjati jinsabu l-Greċja kif Marzu ingħalaq il-passaġġ lejn iċ-ċentru tal-Ewropa u nfetaħ il-proċess ta' deportazzjoni lejn it-Turkija li issa wkoll jinsab wieqaf. Intant il-ħidma dwar l-immigrazzjoni tkompli fuq livell Ewropew. Mill-membru parlamentari Ewropew Mirjam Dalli tfakkar kif stħarriġ juri li ċ-ċittadini Ewropej iħossu li dwar l-immigrazzjoni l-Ewropa teħtieġ tieħu iżjed azzjoni. Dalli tenniet li fil-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili, Ġustizzja u Affarijiet tal-Intern għaddejja l-ħidma fuq dossiers u leġiżlazzjoni dwar l-immigrazzjoni b'tali mod li verament jirrifletti l-ħtiġijiet tal-Unjoni u tilqa' għall-isfidi tal-immigrazzjoni. Fl-istess waqt tenniet li l-Kumitat qed jiddiskuti wkoll dossiers relatati mat-terrorizmu. U dan il-Kumitat se jkun qed jitkellem propju dwar il-kwistjoni tat-terrorizmu fosthom ukoll kif naċċertaw ruħna li persuni li jitilqu mill-Unjoni Ewropea biex imorru f'dawn il-pajjiżi fejn jitrenjaw anke għal skopijiet terroristiċi dak il-moviment isir rejat.